Fil-jiem li ġejjin l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol u l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, żewġ awtoritajiet li kellhom numri separati, se jkunu qed jingħaqdu flimkien permezz ta' numru wieħed. Biex bekk b'dan in-numru kull persuna se tkun tista' taqbad lil dawn iż-żewġ awtoritajiet f'sistema waħda ċentralizzata fuq dak kollu li għandu x'jaqsam rigward kostruzzjoni, saħħa u sigurtà. Fil-fatt il-helpline jara li l-infurzar ikompli jintensifika b'taqsima ċentralizzata li tissorvelja l-infurzar fis-settur. Il-helpline li qed isir ukoll b'kollaborazzjoni ma' servizz.gov se joffri serħan il-moħħal dak kollu li għandu x'jaqsam maż-żewġ awtoritajiet rispettivi. Romina Rigzara, manager fih dan l-OHSA, spjegat li ġew ingaġġati l-aġenti li se jkunu qegħdin jirrispondu liċ-ċittadini li jċemplu fejn anke kien hemm it-taħriġ relatat. Dan is-servizz se jkun qed joffri lil ħaddiema kollha, lil min iħaddem u anke lil min jaħdem għal rasu fi kwalunkwe post tax-xogħol f'Malta u Għawdex, ġifieri sew jekk inti taħdem f'lukanda, sew jekk inti taħdem f'uffiċċju, sew jekk taħdem sitta kostruzzjoni, sew jekk inti self-employed, tista' iċċempel fuq dan in-numru u tistaqsi kwalunkwe tip ta' informazzjoni li għandek bżonn dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Janet Debrinkat li il-head tal-Customer Care tal-BCA spjegat li l-mument li ġew informati b'dan il-helpline. L-entitajiet involuti jagħmlu diversi laqgħat biex ikun hemm pjanċar kif se jkun qiegħed jaħdem dan is-servizz. Flimkien ma' dawn il-laqgħat kien hemm ukoll training li ġie provdut min-nies tagħna, mill-esperti tagħna lill-aġenti fejn hemmhekk ħadna opportunità li nispjegawlhom ukoll x'inhi l-awtorità u xi tkun qiegħda tagħmel bħala xogħol biex huma jkunu preparati bl-aħjar mod biex iwieġbu kull tip ta' mistoqsija li l-nies mistennija li jirċievu fil-jiem li ġejjin. Min informazzjoni li għandu One News palissa dejjin l-aħħar preparamenti fejn saħansitra qegħdin isiru telefonati fit-tizzi lill-aġenti biex ikunu preparati għal nhar it-tnejn meta jibda jopera. Wieħed irid isemmi wkoll li din il-helpline hija waħda mill-inizjattivi li kienu ġew imħabbra dakinhar li ġiet ippubblikata l-inkjesta pubblika li ġiet ippubblikata lejn l-aħħar ta' frar li għadda. Dakinhar kemm il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard kienu ħabbru 6-5 inizjattivi immedjati li kien se jkun qiegħed jaħdem fuqhom il-Gvern.